Ir-rajja ta' Betlehem. Fil-presepju tal-milied, il-Papa qiegħed ukoll ir-rajja. U jgħidli li r-rajja kienu joqogħdu għassa man-naċ tagħhom bil-lejl ukoll ħdejn Betlehem fejn twieled Ġesu. Madwar il-presepju l-hemm u l-hawn hemm xi nies libsin ħwejjeġ foqra bis-sandli f'saqajhom u xi wħud minnhom ħafjin qegħdin għassa man-naċ tagħhom. Kull tifel jixtieq li fil-grotta tiegħu ikollu raj bin-naġa fuq spallejh. Ir-raj jkun fil-presepju b'naġa bajda ħdejh jew fuq spallejh ftit il-bogħod mill-bambin. Meta aħna tfal immorru nixtru l-pasturi, lil tal-ħanut ngħidulu irridu raj bin-naġa fuq spallejh. Dan għaliex aħna nħobbuhom lir-rajja għalkemm huma nies foqra. Irridu li jidħlu huma wkoll fil-grotta u nqegħduhom ħdejn il-bambin. Fil-kartolini aħna nagħżlu stampi bil-bambin, Marija u Ġuseppi u xi rajja iħarsu lejn il-bambin. Kif twieled Ġesu, l-ewwel ma saru jafu kienu ir-rajja li bdew jgħidu lil xulxin. Imxu immorru biex naraw li ċkejken Ġesu. Marru u għadu ħdejh. Ġesu, nixtieq li jiena wkoll noqgħod ħdejk, lili u l-tfal l-oħra żommna dejjem ħbieb tiegħek għax aħna bħal rajja inħobbuk